Sensittiv għal karba tan-nies, smajt li n-nies jitkellmu u rrid inkun jien li nagħti risposti. Ir-risposti qegħdin hemmhekk. Soluzzjoni għal problema sħiħa ma hemmx. Kien b'dan il-mod skiet li l-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar il-kriżi tal-immigrazzjoni waqt il-programm Pjazza Edizzjoni Sajf. Il-Prim Ministru qal li din mhix problema li qed inħabtu wiċċna magħha l-ewwel darba, imma din is-sena tinħass aktar mhux minħabba n-numri imma minħabba l-COVID-19. Fakkar li fl-eqel tal-pandemija mar il-Libja biex din il-problema tiġi indirizzata qabel ma tasal. Qal li dan il-gvern daħal f'setta liġijiet li l-pajjiż huwa marbut magħhom. Meta tkellem dwar il-konsegwenzi fakkar fil-każ meta hu, il-brigadier u soldati tal-Forzi Armati ta' Malta spiċċaw taħt inkjesta wara li waqfu numru ta' immigranti milli jidħlu f'pajjiżna. Fil-mument illi jien il-brigadier jew xi ħadd ieħor jieħu deċiżjoni li ma tkunx konformi mal-liġijiet internazzjonali, kif ukoll ma' trattati illi aħna marbutin bihom li ma vvintajthomx jien imma ewritthom minn ħadd ieħor. U tajjeb illi nfakru dan il-punt, ewritnihom minn ħadd ieħor. F'dak il-mument li aħna niddeċiedu li nkunu pajjiż li niksru l-liġijiet internazzjonali, allura hemm il-konsegwenzi fuq il-pajjiż, hemm il-konsegwenzi fuq il-membri tal-Forzi Armati tagħna, hemm ukoll il-konsegwenza illi jekk issir inkjesta u xi ħadd jinstab li kiser il-liġijiet, hemmhekk ikun ifisser li jittieħdu proċeduri kriminali. Dr. Abela semma li l-Gvern Malti qed jagħmel minn kollox biex jindirizza din il-problema, imma jsib lil ħadd ieħor jipprova jagħti gambetta. Hemmhekk hija l-għażla li tħalli n-nies jerqu u mbagħad naturalment tkun responsabbli għal qtil volontarju, involontarju, ksur ta' regolamenti oħrajn, ksur ta' liġijiet, tħallihom jinżlu u tgħix dik il-kuxjenza li ħallejt numru ta' nies u jixin in-nazzjonalità tagħhom. Jerqu jew tagħti f'dak ċirkostanzi estremi is-salvataġġ. Il-Prim Ministru ċaħad kategorikament l-argument li ġie negozjat pakkett tajjeb mal-Ewropa l-pajjiżna biex indaħlu aktar immigranti f'pajjiżna. Nista' nassigura lil kulħadd illi d-diċerija illi aħna rnexxielna nġibu pakkett finanzjarju mingħand l-Ewropa bla preċedent b'xi kundizzjoni li ndaħlu l-immigranti mhijiex assolutament minnha. Nifhem li hemm min qed jgħaddi dak l-argument għaliex ma jiflaħx li aħna rnexxielna ninnegozjaw pakkett finanzjarju daqstant tajjeb għal pajjiżna. Imma li inti tgħid li kienet marbuta ma' xi agreement li ndaħlu aktar immigranti assolutament mhux minnu nixħdu mod kategoriku l-pożizzjoni tiegħi hija waħda ċara. Illi immigranti jidħlu biss meta inti għandek din id-deċiżjoni diffiċli bejn li tħalli n-nies jerqu, li tħalli n-nies imutu jew illi ssalvhom. Il-preżentatur tal-programmi rimarka li fi ftit xhur li ilu fit-tmum tal-pajjiż, Robert Abela faċċa diversi sfidi fosthom pandemija globali u l-kriżi tal-immigrazzjoni. F'dan il-kuntest il-Prim Ministru qal li jinqala x'jinqala se jsibu gvern li jaħdem biex jindirizza l-problemi. Il-Prim Ministru qal li s-sentiment tan-nies huwa s-sentiment tiegħu, imma jeżistu limitazzjonijiet u obbligi li jeħtieġu li l-problema tibqa' tiġi miġġielda. Dwar il-pandemija l-Prim Ministru nota li hemm min qed jieħu pjaċir blawġ u jara x'jivvinta biex kisser il-ħidma tal-gvern. Spjega wkoll li n-numri telgħu minħabba li ġew salvati l-immigranti. Aħna llum għandna kważi nofs ta' persuni li huma pożittivi għal COVID-19 li huma immigranti regolari li mhumiex fil-komunità imma qegħdin f'iżolament f'postijiet li huma msakrin. Spjega l-Prim Ministru li żied jgħid li dan sar biex tiġi salvagwardjata il-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Awċin. Dr. Abela saħaq fuq il-punt prinċipali li jrid isalva l-għajxien tal-Maltin u l-Awċin. Nibqgħu mixin kif aħna illi tinżamm il-prudenza, imma iva jkolli ngħid ukoll li qegħdin nimmaneġġjaw is-sitwazzjoni b'mod tajjeb ħafna u hekk irridu nibqgħu naħdmu. Imma mhux tbeżza, mhux tallarma, mhux ngħidu dak ma jsirx, jekk massivent. Jekk massivent qed naraw li huwa sogru inaċċettabbli ma jsirx il-massivent. U m'għandix diffikultà illi deċiżjonijiet li huma meħtieġa jittieħdu kollha. Għaliex l-ewwel prijorità tibqa' s-saħħa tal-Maltin u li jkollna ekonomija li tibqa' waħda robusta. Imma ma morrux ejja naqblu f'dan il-mument. Illi għandna sitwazzjoni ta' interess nazzjonali, illi mhux il-mument li wieħed jipprova jiskorja goals politiċi. Qal li m'għandniex inċaħdu lin-nies milli jkomplu bħajjithom la s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll u rridu nidraw ngħixu bil-virus sakemm jinstab vaċċin. Għal min qal li kien assenti, il-Prim Ministru kellu din it-tweġiba. Kont assenti mill-medja, mhux mix-xogħol. Għaliex ix-xogħol fiskiet
biex dak ir-riżultat ġimgħa wara ġimgħa ta' tnaqqis fil-qatt jibqa' jiġi reġistrat. Dak ma jiġix f'kombinazzjoni. Fil-waqt li jekk użak tkun assenti għattieħor sar irrilevanti. Jiena id-deriet fuq il-medja huma importanti daqstant ieħor u forsi jiżjed f'mumenti fej meta tiddeċidi lem jew law tkun tagħmel id-differenza sħiħa li tkun iffokat fil-kwiet illum il-ġurnata assenti kont fl-uffiċċju waħdi, naħseb u nħażżes id-deċiżjonijiet li jmiss waħdi. Appella biex kulħadd jieħu gost bil-ġid u qal li anki f'kuntest li fi żmien li ġej ikun hemm kap tal-oppożizzjoni ġdid għandu jkun persuna li jieħu pjaċir bil-ġid li jinħoloq għall-pajjiż. Għalaq b'messaġġ pożittiv li fil-ħidma tiegħu il-Gvern se jkompli juri kemm jemmen fin-nies u kemm għada se jkun aħjar millum.